Kull nhar ta' Sibt wara l-ikel aħna l-Patrijiet Franġiskani inkantaw innu Marjan tota pulcra es Marija, int kollok ġmiel o Marija. Inselmilkom u nistedinkom għal 211 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Tassew, tota pulcra es Marija, int kollok ġmiel o Marija. Intom tafu li din is-sena matul dan it-tieni ħadd tal-Avvent sejrin niċċelebraw għax it-8 ta' Diċembru is-solennità ta' tnissil bla teba ta' Marija. Li kieku kellna nissimplifikaw xi ftit din il-festa, din is-solennità anzi nistgħu ngħidu illi hija festa Marjana illi tgħanni il-ġmiel ta' Marija. Liema ġmiel kella Marija, Ġesu. Ovvjament il-ġmiel tal-umanità tagħha, tal-fiżiku tagħha, bħal kull mara kienet u hija rifless tal-maternità ta' Alla, tal-karatteristiċi sbieħ kollha femminili ta' Alla l-imbierek. Marija bħal kull mara kella u għandha dan il-ġmiel. Imma għandha ġmiel aktar profond, il-ġmiel ta' tnissil tagħha bla teba. Kemm hu sabiħ niftakru kif Alla ried japplika għal Marija il-fidwa ta' Ġesu qabel ma din seħħet fi żmien u fl-istorja. Biex iħejji lil Marija biex tkun Ġesu, Alla ried li għall-merti tas-salib ta' Ġesu, għall-merti tal-fidwa ta' Ġesu, Marija b'mod singolari tkun imħarsa mid-dnub oriġinali. Għalhekk niċċelebraw dan il-ġmiel ukoll ta' Marija, imnisla b'differenza mill-bnedmin kollha fl-istorja mit-teba tal-ewwel dnub, imnisla b'mod tant li nistgħu nsejħula Immakulata Kunċizzjoni. Tota pulcra es Marija. Dan it-nissil bla teba mbagħad jidher fil-ħajja ta' Marija. Ili tisma' dak li jrid minnha l-mulej u tarmonizza ir-rieda tagħha mar-rieda ta' Alla. U intom tafu daqsi illi il-bniedem fl-iskrittura hekk jinkiteb huwa sabiħ huwa kollu ġmiel kull darba li jidħol faqda perfetta mar-rieda ta' Alla. Dan ukoll għamlitu Marija. U f'din is-solennità din hija s-sejħa li tagħmlilna li nkunu sbieħ, konna ġmiel bħala kull darba li nwettqu f'ħajjitna bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis ir-rieda ta' Alla għalina. Tota pulcra es Marija, int kollok ġmiel o Marija, u ma hemm fik l-ebda teba ta' dnub tan-nisel. Inselmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.